Bejn Mejju l-aħħar tas-sena, il-Gvern se jkun nefaq mal-500 miljun euro jew nofs biljun f'għajnuna finanzjarja diretta biex jgħin lin-negozji tul il-pandemija u l-ħaddiema jżommu xogħolhom. Rapporti pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-aħħar ikkonfermaw kif il-Gvern irnexxielu jżomm lill-ħaddiema fil-post tax-xogħol, b'differenza għal pajjiżi oħra li raw il-qgħad jisplodi l fuq tul ix-xhur tal-pandemija. Fil-fatt, il-livell ta' impjiegi kien l-aħjar fl-Ewropa, fejn Malta anki żiedet il-ħolqien tal-impjiegi u pajjiżna kien wieħed minn 3 pajjiżi biss fl-Unjoni Ewropea li rnexxielu jagħmel dan. Dan ir-riżultati kienu possibbli minħabba l-għajnuniet lin-negozji li tal-Gvern li riżultaw f'sitwazzjoni fejn il-ħaddiema ma telfux il-ħobża ta' kuljum tagħhom. F'kummenti ma' One News, il-Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol Klajt Karwana spjega kif fost l-oħrajn il-Gvern diġà ħareġ ma' 360 miljun euro fi ħlas ta' pagi u 50 miljun euro oħra għall-iskema tal-vouchers. Il-Gvern minn Mejju l-hawn nefaq xejn inqas minn 500 miljun euro f'kontanti billi ħallas 360 miljun euro f'wage supplement, 50 miljun euro f'kirjiet lin-negozji, 30 miljun euro sabiex għandhom iħallsu l-kontijiet tad-dawl, 50 miljun euro vouchers li ntefqu mill-familji Maltin u Għawċin, kif ukoll ma naqsux it-taxxi ta' kreditu li laħqu l fuq minn 5 miljun euro. Dawn il-flus kollha għal daqstant iċċirkolaw fl-ekonomija tagħna sabiex bekk illum otjenejna dawn ir-riżultati daqstant tajbin għal pajjiżna.